Fil-qalba ta' kull viżjoni ta' progress għall-gżira Għawdxija għandu jkun hemm l-isforz li jinħoloq iktar xogħol f'Għawdex għall-Għawdxin. Għaldastant il-Partit Laburista jrid jeżenta lin-negozji li jirilokaw lejn Għawdex minn Malta mit-taxxa ta' dħul fl-ewwel 3 snin tal-operat u saħansitra jingħata tax refund tal-ispejjeż biex dan ir-rilokar isir. Fil-waqt li biex iħajjar negozji ġodda jistabbilixxu ruħhom f'Għawdex, Gvern ġdid irid li fl-ewwel sentejn tal-operat itejjeb l-startup tax credit għal negozji ġodda għal 70,000 euro jew 30% tal-ammont tal-investiment u l-pagi tal-ħaddiema. Proposta li mistennija tħajjar negozju Maltin jimpjegaw iktar Għawdxin u joffrulhom opportunità ta' teleworking hi li n-negozji jingħataw rifużjoni fuq is-salarju ta' kull impjegat Għawdxi sa' 10,000 euro u jingħataw kreditu ta' 75% fuq l-investiment teknoloġiku u kapitali. Jinaqdu jitfit ma' dawn il-proposti hemm il-proġetti proposti mill-Partit Laburista biex Għawdex ikompli bil-progress f'diversi oqsma. Bħal dawk tal-iżvilupp taż-żoni industrijali tal-ħofra fix-Xewkija u li twaqqaf ħabba r-riċerka u l-ICT fil-binjiet eżistenti tal-ex-MDP. Dan fil-waqt li titfassal strateġija li tiffoka dwar kif jersqu niċeċ ekonomiċi ġodda lejn Għawdex. Għall-industri iktar tradizzjonali qed ikun imwiet l-iżvilupp u l-qawmien ekonomiku mill-ġdid tal-Gozo Agricultural Village u proġetti ġodda fl-agriturizmu. Il-messaġġ tal-Gvern immexxi minn Joseph Muscat dejjem kien illi l-edukazzjoni hija ċ-ċavett tas-suċċess. Għaldaqstant fil-manifest elettorali qed ikun proposti li biex l-istudenti Għawdxin javvanzaw fl-istudji f'Malta jissaħħu l-inċentivi għall-kiri tal-proprjetà f'Malta waqt li jkunu qed jistudjaw f'Malta u jingħataw tnaqqis fit-taxxa sa 5,000 euro tal-ispejjeż tat-traġitt, trasport u kiri, filwaqt li tinbena skola primarja ġdida fir-Rabat. Għaliex Gvern Laburista ra li l-edukazzjoni tista' saħansitra tkun sors ta' tkabbir ekonomiku, il-gżira Għawdxija se tibda tilqaffiha l-istudenti fl-Iskola Medika ta' Barts, bl-ewwel mira ta' Gvern ġdid tkun ta' 300 student, b'potenzjal li jħallu madwar 4 miljun euro fl-ekonomija Għawdxija. Dan l-istess ftehim milli għadu sal-lum attakkat mill-Partit Nazzjonalista ifisser li Għawdex se jkollu l-ikbar sptar li qatt ra. L-isptar ġdid mistenni jakkomoda 350 sodda, servizz tal-aqwa kwalità illi jibqa' b'xejn għall-Għawdxin. Iżda Gvern ġdid kommess li apparti l-isptar isir investiment f'ċentru tas-saħħa primarja ġdid u f'proġett ta' ċentru għar-riċerka medika. B'qafas ta' proposti bħal dawn li jolqtu kull qasam u joħolqu l-prosperità, il-Prim Ministru kellu messaġġ ċara għall-Għawdxin li l-aqwa żmien għal Għawdex għadu ġej.